Il-kap Alex Borg iddefenda l-attakk tal-Partit Nazzjonalista fuq Gżira United. Dan wara li sostna dak li kien intqal fl-istqarrija relatata tal-Partit Nazzjonalista l-istess waħda li ddiżappuntat lill-klabb tal-futbol tal-Gżira għax fiha ġie attakkat. Kollox beda meta l-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija fl-istess waqt il-Deputat Nazzjonalista Konrad Borg Manxe beda jgħid li Gżira United lanqas għandhom titlu fuq art illi fuqha kellhom dritt tal-faċilitajiet sportivi f'Manuel Island. Iżda jirriżulta li t-titlu fuq l-art ilu għand il-klabb tal-futbol għal 50 sena. Saħansitra segretarju tal-klabb u ex-sindku nazzjonalista tal-Gżira Ian Mikallef iddikjara li riżoluzzjoni parlamentari turi biċ-ċar li Gżira United flimkien ma' oħrajn se jżommu d-drittijiet tagħhom fuq partijiet ta' Manuel Island. Minkejja li tħassar il-kuntratt bejn il-Gvern u l-Konsorzjumi di, l-Gvern Nazzjonalista kien ċedilu Manuel Island għall-iżvilupp. Alex Borg imbagħad mal-Malta Today qal li mhux se jattakka lill-klabb, anke jekk l-istess dan tal-aħħar ħareġ stqarrija jgħid li l-PN attakkah. Jiena minix ħan attakka l-Gżira United għax fl-aħħar mill-aħħar dak huma tim tal-futbol, anzi l-gvern li kieku verament ried juri r-rieda politika illi jgħin it-teams tal-futbol kien jara kif isibilhom soluzzjoni aħjar. Mawa News iżda l-kap nazzjonalista żamma l-istqarrija li skont l-istess klabb tal-futbol kienet attakk dirett fuqu. ħriġna l-istqarrija dik il-partit. Inti tista' toħroġ minn fommok x'tgħidilhom inti? Jiena l-kap tal-partit, jiġifieri jekk il-partit ħares qarrija f'ismi wkoll. Fl-istqarrija tagħhom Gżira United sostnew ukoll li hu diffiċli wieħed jifhem għaliex il-Partit Nazzjonalista qed jopponi proġett sportiv fin-Nicol Ground meta fil-konċessjoni li ngħatat lil miedem minn Gvern Nazzjonalista stess kienu fetħu l-bibien għal żvilupp residenzjali f'Manuel Island, inkluż appartamenti. F'din il-kwistjoni, segretarju tal-klabb Ian Mikallef espona wkoll l-ipokrezija ta' Borg Manxe e kif sostna li fil-passat dan kien qal miegħu li urid jiżviluppa Manuel Island fl-istess ħin li kien qed jiġi diskuss żvilupp fil-ground tal-Università ta' Malta. Dwar dak il qal Borg Manxe ġifieri li Gżira United m'għandhomx titlu legali anki jekk fil-fatt għandhom. Staqsejna wkoll il-kelliem ewlieni nazzjonalista għall-isport Graham Bencini, wieġibna hekk. Onorevoli, nsellimlek il-kollega tiegħek Konrad Borg Manxe qal li Gżira United m'għandhomx titlu fuq l-art ta' Gżira United. Sa dan it-tant ġie ppubblikat ukoll il-kuntratt li ġie approvat mill-Parlament li juri bil-kontra. X'tgħidilhom il-Gżira United? Ma qrajtx dak li qal Konrad Borg Manxe. L-istess Bencini spiċċa ma jiġix elett mill-ewwel fl-aħħar elezzjoni ġenerali u daħal fil-Parlament bis-saħħa elezzjoni każwali propju wara l-istess Borg Manxe għax ġie elett fuq l-10 distrett. Sa Mejju li għadda dan id-distrett kien tradizzjonalment meqjus ta' Bencini.